Għall-ewwel darba l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħabbar li l-kuntratt tal-Isptar St. Philip's jista' jiġi ffirmat qabel nhar l-Erb'a', meta l-istess kuntratt se jibda jiġi skrutinat mill-Kumitat Parlamentari għall-Finanzi Pubbliċi. Se jsir next Wednesday jew L-iffirmar isir malli id-dettalji kollha tal-kuntratt ikunu lesti u miftema, sissa għadhom mhumiex. Però nhar l-Erb'a se jkun hemm il-PAC u jekk ma jkunx ġie iffirmat aħna lesti li nippreżentaw abbozz tal-agreement jekk dejjem inkunu għalmenu jikkonkludejna l-punti kollha. Għal-iktar mistoqsijiet tal-ġurnalisti Lorenz Gonzi kien aktar ċar u qal li jekk id-dettalji tal-kuntratt ikunu konklużi dan jiġi firmat qabel nhar l-Erb'a'. Jiġifieri jista' jiġi firmat qabel il-PAC? Jista' jiġi firmat qabel il-PAC, però sissa għadu mhux konkluż. Il-Prim Ministru qal li qed jittama li nhar l-Erb'a' l-Kumitat Parlamentari għall-Finanzi Pubbliċi jibda u jikkonkludi l-iskrutinju ta' dan il-ftehim. U allura qed nittama li l-Public Accounts Committee nhar l-Erb'a' jibda jagħmel l-analiżi dettaljata kollha li jixtieq jagħmel u jikkonkludi. Jiġi firmat xorta ġifieri? L-istess Prim Ministru appella biex ma jkunx hemm kontroversja dwar il-kuntratt ta' St. Philip's. Għax bħalissa għaddejja kontroversja f'Malta, m'għandix għalfejn il-kontroversja tkompli tikber.